Collage dagger score وسكور تصاون بزانيت عشان يوجد الحديث بسباق allora fetta ftitħal ċaġa zaħja li jitferra Emma jaturmser, emmi sebtara sukwal Emma daku ta' akbar l-għadik tifel zaħja l-lum Il-futur ta' soċieta jistu sajja għallar L-ambjent ta' debatti jaf ma jfix aktar Ma tal-eżak it-tibel jamret kuġġata diffiċli Fl-axar kama t-dur t-tiftit bil-moħbi U jivan foti d-skuru dim Dan forse se tajjeb kważi nieqes. Imma ta' tifel ħajta da twilu timek punx bħal dak ix-xiel qablu l-influenza. Il-ħajja mhix perfetta? Xi parti tajbin ma bija ple. Il-ħajja mhix perfetta? Me? Tisib tajb dan il-fiżi kollu. U jivek ta' fuqa arti dirtaf. Tana ħbajt tabda tajb bla waqfin bla saf. Ekir ħajja tiri tajab biex maħħa Lebxu xejtu biex nafu l-borda ta' palissa U dan kollu kif suppos jgħamil jene ħosni aħjar Ħajti tinħal pal-jurt minn swete blaħar Merxex fil-futuriti għaj Kollu gris u bla kollur Ejdi għalix ma nħosnix qalbi mitlufa Għax Jek tijal f'nobster fuq montanja għad ma taxena jow Meta taka tlabt il-fuq il-sib koċ ġdid fiħ Tista zgib tifta da kollu bla mistri Umba tifta kamuet perfetta tħossok ta' s-rebbieħ Ma la segwi dajem id-dawl Anke għabek tweġġa bla tbim Għax id-dinja dima teħtieġ it-tama Tak biex tasammer dan kisser U meta ma taflewx aktar U diġa ta' tispiċċa U idi u tara sew Il-ħajja jisabiħa Sejja